Il-maqsreli tal-Partit Nazzjonalista nhar il-ħadd li ġej se jsir f'Dingley Circus ta' Sliema. Wara attendenzi sbieħ fl-aħħar 3 attivitajiet ta' dan it-tip, il-Partit Nazzjonalista ħabbar li d-diskors tal-ħadd li ġej mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech se jkun qed isir f'ta' Sliema. Qabel id-diskors ta' Bernard Grech dan il-maqsreli ser ikun indirizzat minn żewġ kelliema oħrajn qabel imbagħad għal-ħabta ta' 3:30 ta' wara nofsinhar il-kap tal-Partit Nazzjonalista iwassal id-diskors tiegħu f'dak li se jkun l-aħħar maqsreli tal-ħadd matul din il-kampanja elettorali. Qabel id-diskorsi tal-ħadd mistenni wkoll spettaklu fuq il-palk f'ta' Sliema. Minkejja li dan se jkun l-aħħar maqsreli ta' nhar ta' ħadd fil-jiem li ġejjin, il-Partit Nazzjonalista se jħabbar aktar avvenimenti simili li mistennija jsiru fl-aħħar ġimgħa tal-kampanja elettorali bit-tħejjija għall-elezzjoni ġenerali tas-26 ta' Marzu, inkluż attività kbira f'Għawdex. Intant, Net Television u Net FM ser ikunu qed iwasslu xandirit speċjali matul il-weekend tal-elezzjoni b'servizz li jestendi wkoll fuq il-pjattaformi online li se jżommu lill-pubbliku aġġornat bl-aħħar dettalji tal-votazzjoni li tkun għaddejja.